Francesca, ħdejk ma' ftit ieħor sa nerġgħu mmorru niltaqgħu ma' mistieden ieħor. Miegħi għandi lil Kane Said li huwa manager għall komunikazzjoni fih dan il-fondazzjoni Lob Responsabbli. Kane, kif inti? Ninsab tajjeb. Nsellem lek ħabib u nsellem lill-telespettaturi kollha. Ekku, Wayne, Kane, l-aħħar li ntqajna aħna konna din nitkellmu fuq il-lob tal-azzard anke fuq il-post tax-xogħol. U ngħidlek il-verità kont daqsxejn sorpriż fuq kienet sezzjoni anke verament interessanti. Aħna kif dejjem ngħidu Wayne, aħna daw is-sezzjonijiet mhumiex aħna biex inbeżżaw in-nies jew inkella aħna ma naqblux ma' dan il-lob. Assolutament mhuwiex il-każ. Aħna ovvjament il-problema tkun meta din tiġi problema. Jekk xed niftehmu anke xed ngħidu. Issa, meta din ngħidu l-attività tal-lob tal-azzard u anke l-lob virtwali jibdew isiru problema. Meta? Mela, meta inti għandek l-attività kemm tal-lob tal-azzard, gambling, u kemm tal-lob virtwali mhux professjonali, ħanejdu hekk gaming mhux f'qasam fis-sfond professjonali, daw l-attivitajiet, iż-żewġ attivitajiet jibdew issiru daqsxejn ta' problema għall-individwu meta jibdew jiġu ipprattikati b'mod eċċessiv. Jiġifieri l-attività per se ma tibqax tkun ibbilanċjata mal-attivitajiet l-oħrajn aktar importanti f'ħajtek. L-attivitajiet soċjali, l-attivitajiet familjari, mal-qraba tiegħek, ma' uliedek stess. Jiġifieri jibda jintilef dak il-bilanċ sfortunatament. Jibda jsir problema wkoll meta l-attività tibda tkun ta' xkiel finanzjarju. Tibda tkun ta' xkiel soċjali, jiġifieri tippreferi tqatta' sija fl-logħba tal-azzard milli tqatta' sija ma' tfal tiegħek. Huma sitwazzjonijiet reali li tissemmi inti. Dawn huma affarijiet li ovvjament intom tintaqgħu magħhom ħafna iktar ta' spiss. Imma huma sitwazzjonijiet fejn letteralment daw kull 1 cent li jkollha l-familja jispiċċaw li jippreferu jonfquh fil-lob, apparti l-flus hemm il-ħin ukoll kif qed tissemmi tajjeb inti. Problematika oħra hi meta l-attività tibda taffettwa il-moħħ tal-individwu. Jiġifieri l-individwu ma jibqax ikkonċentrat, jitlef l-attenzjoni fuq il-post tax-xogħol, jitlef l-attenzjoni mal-familja tiegħu. Jiġifieri noqogħdu kemm xejn attenti biex waqt li nipprattikaw l-attività tal-gambling nattwawha b'mod responsabbli. Għaliex kif tintilef dik ir-responsabbiltà, kif jibdew jintilfu l-kontrolli, imbagħad nibdew naqgħu f'nassa fejn ir-responsabbiltà ma tibqax tot. Jekk inti tibda tbati mill-vizzju, ma nistax jiena niġi fuqek u ngħidlek isma' kun responsabbli fil-lob tiegħek, għax tkun diffiċli għalik biex tifhimha. Tu inti waqajt fl-eċċessività, il-kunċett ta' responsabbiltà jintilef hemmhekk, allura jridu noqogħdu attenti biex ma nitilfuhx. Naħseb ikun hemm każijiet ukoll li qablaqas ikunu jafu li dan ġie vizzju. Ekku. Tant l-attività tibda tiġi attwata b'mod repetut bħala rutina, f'ħinijiet li suppost nqattaw f'rutini oħrajn. Fejn sfortunatament iva, il-persuna laqqas biss jinduna kif tiġbidlu l-attenzjoni jinnega. Jaf ikun hemm reazzjoni naqra. Ekku, tista' tkun reazzjoni ta' persuna kalma jgħidlek le jiena m'għandix problema. Imma mhux kulħadd l-istess, tista' tkun reazzjoni ta' persuna li għal-vjolenza. Vjolenza fid-dar stess, jiġifieri problema tkaxkar problema oħra magħha. Vizzju ikaxkar vizzju ieħor miegħu. Irridu noqogħdu attenti, l-importanti nerġa' ngħid li kemm fid-dinja tal-gambling, fil-lob tal-azzard u kemm fid-dinja tal-gaming, nerġa' nirrepeti mhux professjonali, nżommu l-kontrolli.
jekk jinżammu l-kontrolli ma fiha xejn ħażin. Mhux interessanti semmejta darbtejn di tal-lob professjonali. Sewa. X'inkunu qegħdin x'inhi d-differenza? Ara, jekk persuna jiena il-gaming inħobb naqsmu fit-tlieta għandek il-gamer professjonali li jitrenja jilab il-lob virtual u jaqla l-flus. Illum nisimgħu b'ħafna e-sports, pereżempju, e-sports tournaments. Fejn hemmhekk il-persuna bil-fors tkun trid tqatta ħin eċċessiv biex tipprattika il-xogħol tagħha wara kollox. Għandek il-gamer soċjali ġifieri il-norma fejn inti tilab il-console gaming ma' sħabek biex tirrilassa wara l-ħin tax-xogħol, eċċetera. Imbagħad għandek il-gamer problematiku fejn jatwa l-attività b'mod totalment eċċessiv, saħansitra b'każijiet fejn jintilef l-aptit, fejn jingħalqu fil-kmamar, fejn eżempju laqqas tkun tista' tissejvja l-logħba u anke toilet ma tkunx tista' tmur tagħmel. Ġifieri il-każijiet qegħdin hemmhekk, il-teknoloġija avvanzat tal mod li tefatna f'realtà, din ir-realtà rridu nanalizzawha, nħarsu lejha sew u nieħdu l-pożittiv tagħha ma ninsewx in-negattiv. Taħseb li anke forsi anke s-soċjetà stess qed iġġib din il-problema anke bidejja tgħidli xi ġifieri, forsi anke bl-ammont ta' reklamar eċċessiv pereżempju tal-gambling. Bħalissa qegħdin żmien il-World Cup pereżempju. Ma nafx jekk forsi tarawx anke differenza f'dawn il-żminijiet għalkemm ifhimni min jilab ħajkun hemm okkażjoni għal kollox għal xiex jilab. Ara, avveniment sportiv ta' ċertu skala bħalma il-World Cup jiġbdu lejha aktar persuni li jilabu l-lob tal-azzard. Nazzjoni konti għatan taxxar il-vira. Bla dubju. Li jina ma nilabx flus imma l-World Cup, il-World Cup eċċezzjoni. Allura, inti għandek ħafna aktar bets. Imma rridu noqogħdu attenti, għax mhux kull bet hija lob tal-azzard problematiku. Jiġifieri hawn minn kif qed tgħid tajjeb ħafna inti jiġu dawn l-okkażjonijiet u jkollu budget u jilagħbu dak il-budget, hemmhekk ma fiha xejn ħażin. Li jiġri hu li mill-World Cup immorru għal kull logħba fil-weekend, mill-kull logħba fil-weekend immorru għal logħba matul il-ġimgħa wkoll, jiġifieri irridu nkunu responsabbli fl-emil tagħna, bħalma rridu nkunu responsabbli f'kull emil ta' ħajjitna. Il-possibilità li tirbaħ jogħġbok ix-xogħol u tkompli tilab. Ekku. Hija possibbli. Il-possibilità li titlef dak li tkun labt u tipprova tirkupra dak li tlift. Ekku. Hija possibbli wkoll. Sfortunatament problematiċi jibdew kif qed tgħid tajjeb ħafna inti meta persuna pereżempju terbaħ somma fil-bidu u tgħidlek mentalità fażulla li ħatibqa' terbaħ dik is-somma kull darba li tilab. U x-xitan hekk jagħmilha biċċa kbira fil-bidu dejjem il-bidu dejjem hekk kien li jkun dak li jkun rebaħ. Ekku, rridu noqogħdu attenti, rridu noqogħdu bajnejna miftuħin, ingawdu l-attività, ingawdu il-pożittiv tas-soċjal li torbot mal-attività nintaqgħu man-nies kif hux fatta, mhux biss online gambling, live gaming, imma wkoll f'casinos pereżempju, hemm l-attività soċjali fin-nofs ukoll. Imma żommu mal-kontrolli. Kif il-budget tagħna jibda jinqabes, hemmhekk iridu nkunu ta' gazz biżżejjed ngħidu daqshekk. Daqshekk. Taqbad it-triq u tqum Ekku, għal-ġid tiegħek mhux biss għal-ġid tiegħek biss, imma għal ta' madwarek ukoll. X'parir tagħti għal min hu vvizzjat? Ara, jiena l-parir mhux għal min hu vvizzjat biss nagħtih, imma anke għal min jilab mod kontrollat ukoll. Li kemm jista' jkun il-logħob li jinvolvi ċertu riskju fih, riskju finanzjarju, ma jintlabx taħt l-effetti kemm tal-alkohol u speċjalment ta' droga għaliex.
Għax kif inti ma tkunx qed tikkontrolla lilek innifsek sew, hemmhekk tista' tiżbalja b'mod faċli. Allura ingawdu l-pożittiv Kemm l-alkohol kif ukoll id-droga, l-moħħ ma jkunx qed jaħdem kif suppost normali. Allura ngawdu l-pożittiv kemm tal-gambling u kemm tal-gaming taħt kontrolli u kemm jista' jkun vizzju ma nresquhx lejn vizzju ieħor. Normalment persuna jgħidlek tajt il-gambling imma mbagħad tinduna li daħal vizzju tal-alkohol biex Ipatti. Nodu daqsxejn attenti. Frankly, forsi kun għaxat mit-telespettaturi li qed isegwina bħalissa u jaħseb li għandu problema, jirrealizza li forsi minn dan kollu li qegħdin ngħidu jidher jgħid mela naħseb jiena għandi din il-problema. X'għandu jagħmel? Hemm lajnuna llum il-ġurnata hemm lajnuna grazzi l-fondazzjoni tagħkom. Hemmhekk ikun għamel l-ikbar pass li ammetti li waqaf problematiċi. Il-Fondazzjoni l-Op Responsabbli tħaddem il-linja ta' support nazzjonali 1777. Barra minn hekk għandna chatline jista' jaċċessa permezz tal-website www.rgf.org.mt għandna staff imħarreġ inħeġġeġ lill-persuna biex tagħmel kuraġġ u tfittex is-support għaliex kif qed tajjeb ħafna inti s-support qiegħed hemm. Dak li jkun jista' jibqa' anonimu kollox hekk. Ovvjament, f'każ li mbagħad tkunu tridu iktar għajnuna minnaħa tagħkom ovvjament li jkun. Ekku il-konfidenzjalità hija assoluta, aħna naħdmu ma' mhux qegħdin waħedna f'dan is-settur, naħdmu mas-settqa mal-Caritas, jiġifieri il-persuna is-support se jkun qed jirċevih. U qed ikun hemm persuni li din jagħmlu użu hekk li qegħdin iċemplu għall-għajnuna. In-numri huma raġonevoli. Dejjem ngħidha ma nistax nallarma n-nies hemm barra ngħid din hija problema akuta. Imma anke jekk ikun hemm persuna waħda li ċempel huwa d-dover tagħna li nagħtu s-support. Ekku, dik it-telefonat waħda wkoll tkunu kuntenti li anke l-messaġġ qed jasal u intom qegħdin hemmhekk għall-għajnuna. Kejn, grazzi ħafna li kont magħna ħallik anke ħalli tmur anke tibda tipprepara anke għall-weekend u x'hekk għandek xi ppjanata għall-weekend kien. Iva għandna nintaqgħu bħala familja. L-isbaħ żmien u xekk, issa ġej il-miliet. Ekku, konna din ngħidu aħna wkoll ħankunu din nippreparaw anke l-istudio tagħna llum ħankunu din narmaw biex nhar is-tnejn konna dera totalment differenti. Kejn, grazzi ħafna li kont magħna sa dan it-tant aħna ħammurru għal ftit riklami kif niġi lura b'baqgħa aktar mistednin baqgħu magħna.